Wara li l-YouTubers Maltin issa qed jitħallsu tal-materjal li jtellgħu fuq YouTube, Fabian Borcher ġamel petizzjoni oħra. Din id-darba sabiex il-filmati li jtellgħu Maltin fuq Facebook ukoll ikunu mħallsa. Dan huwa pass ieħor fil-ġlieda ta' Borch kontra d-diskriminazzjoni l dawn il-pjattaformi soċjali fuq l-internet għamlu mal-Maltin fl-aħħar snin. Huwa saħaq li wara l-kisba li saret ma' YouTube issa kien pass naturali li bdew in-negozjati ma' Facebook. Huwa pass naturali prattikament jisu domino effect ngħidu aħna fejn qed nindirizzaw il-social media kollha li isma' daqshekk iddiskriminajtu l-pajjiż tagħna u l-Maltin għandhom jingħataw l-istess kondizzjonijiet u tgawdija bħal membri oħra tal-Unjoni Ewropea. Fil-waqt li Malta hija l-iżgħar stat membru tal-Unjoni Ewropea, skont statistika tal-Eurostat Malta hija t-tieni l-aktar pajjiż b'87% tal-Maltin jużaw Facebook. Dan fil-waqt li 75% tal-intrapriżi Maltin ukoll jużaw Facebook bħala pjattaforma ta' reklamar. Fil-waqt li n-negozjati ma' Facebook diġà bdew u jidher li bil-mod il-bot se jkunu qed iħallu l-frott, Fabian Borch stqar li l-ġrieda kontra d-diskriminazzjoni mal-Maltin se tkompli tikber u tinfirex fuq pjattaformi differenti. Pjattaformi oħra li wkoll qed jiddiskriminaw kontra l-pajjiż tagħna u li eventwalment se naslu għalihom ukoll. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.